Pero vera ħjar nimxu fit-tulu bil-mod mill-li maġġelu f'ħin qasira. Mela, dan jiddependi ħafna, again, mill-individu. Mela, jekk persuna fuq ordni ta' tabib għalli la isma' inti tagħmel xejn intensiva issa, inti ħatimxi bil-mod sakemm ta' tirkupra ftit. Dak ovvjament hu nisimgħu xejn tat-tabib. Però ħafna għandhom l-impressjoni, Alfred, illi jekk jiena għandi ħafna xi ħamx nitlef, pereżempju, u nimxi ftit kuljum, jiena ħanagħmel xi differenza enormi. Iva, għal-bidu sakemm ġismek anka jidra dak il-mixi, inti ħatara ċertu progress. Pero wara ftit ġimgħat, tan ġismek dara l-istess intensità. Dara li inti timxi nofsija kuljum minn hawn pereżempju sal-Knisja, għal-mod tal-kelma, illi għalih mhux ħatibqa' bħala challenge, mhux ħatibqa' bħala bidla, ħatibqa' tagħmel ġid għas-saħħa tiegħek biex niftehmu, different mixi dejjem tajjeb qatt ma ħajmlilna ħażin, dimet li l-persuna tista' timxi kif qed ngħidu mhux fuq xi ordni aħjar ma timxix. Però irridu naraw li dik l-intensità bil-mod tibda tiela. Inkella ekun hemm dak li jgħidulu plateau fejn l-ammont ta' pis jew l-ammont ta' xi ħamel li għandna ħajibqa' fejn hu. Importanti illi dejjem inżidu tarġa' fuq oħra Alfred inkella ma nagħmlux il-progress nixtiequ. Importanti ħafna. Ġifieri kif wieħed jimxi għandna nieħdu parir jew le? Normalment iva, ġifieri aħna anke nisħu illi qabel ma kwalunkwe persuna tibda programm ta' eżerċizzju, hi dejjem tieħu parir mingħand it-tabib. Għaliex? Għax jista' jkun li b'dak il-parir stess tiskopri ċertu affarijiet li qasbis kienet taf bihom. U tajjeb illi aħna naraw illi jkun hemm prevention, prevenzjoni u mhux kura. Ġifieri aħna kemm jista' jkun nilqgħu għal problemi minn qabel. Importanti.